Twaqfet il-Malta Islamic Finance Association li għandha lan li ġib lejn Malta settur ekonomiku ġdid ibbażat fiċ-ċentru ta' Londra. L-aqwa mħuħ tal-Islamic Finance naqdu flimkien f'organizzazzjoni waħda sabiex jippromovu lil pajjiżna bħala l-aqwa ġurisdizzjoni Ewropea fejn dan is-settur ikun jista' jikber. Is-Segretarju Ġenerali tal-Malta Islamic Finance Association, Sheikh Bilal Khan, iddeskriva lil Malta bħala pionir u pajjiż uniku fejn tidħol l-ekonomija. Malta is very unique. It could be in my opinion, the Mediterranean hub for blockchains, virtual currencies and Islamic finance. And I think the most important part is the convergence of all these areas. So the convergence of Islamic finance, especially post-Brexit. Il-ftehim ġie ffirmat tlieta filgħodu waqt il-konferenza The Cryptocurrency Consideration for Management, konferenza mmirata għan-negozjanti f'dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Xkembri qal li l-Gvern se jikkunsidra emendi fil-liġi sabiex istituzzjonijiet finanzjarji Iżlamiċi jibbenefikaw minn rabta aħjar mal-istati membri tal-Unjoni Ewropea u biex pajjiżna jkun ċentru fejn ikun jista' jilqa' din il-linja ta' kummerċ. Hawn spjega kif Brexit tista' tkun opportunità. Hemmhekk rajna opportunità oħra għal pajjiżna, opportunità anke fid-dawl ta' Brexit li allura issa fejn l-Ingilterra mhux se tibqa' parti bħala membru sieħ fl-Unjoni Ewropea, stajna naraw li aħna dak l-rwol ċentrali li bħalissa qiegħed isir ġewwa Londra nieħdu aħna. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri żied iħabbar li tlieta filgħaxija il-Parlament Malti se jgħaddi minn stadju tat-tieni qari 3 abbozzi ta' liġijiet dwar il-cryptocurrency u l-blockchain. Fisser dan l-iżvilupp bħala importanti u qal li permezz ta' dawn il-liġijiet Malta se tkun l-għażla naturali għall-investituri u sidien ta' kumpanniji li jsibu ġurisdizzjoni favorevoli biex iwaqqfu n-negozju tagħhom fl-oqsma tal-cryptocurrency u tal-blockchain.